Il-priorità tal-Gvern huwa li jsalva l-impjiegi u mhux se jittollera abbuż. Dan saħħu l-Ministru Carmelo Abela meta ma' One News spjega li nħarġu kważi 700 permess mid-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali biex kumpaniji ibidlu l-kundizzjonijiet tax-xogħol bil-patt u l-kundizzjoni li ma jkeċċu l-ebda ħaddiem. Kien hemm numru ta' kumpaniji li ġew bil-ħsieb li naqsu il-paga tal-ħaddiema, aħna dik għalina mhix aċċettabbli. Wasalna għal qbil u konklużjoni li pereżempju naqsu il-sijat tax-xogħol jew il-ġranet tax-xogħol. Jekk inti qed taħdem 3 tiem fil-ġimgħa jew 4 tiem fil-ġimgħa, il-paga vera ħadd tirrifletti il-numru ta' ġranet ta' xogħol, imma ma bqajx taħdem is-sijat normali jew il-ġranet tax-xogħol normali binqas paga, qed taħdem inqas vera u taqla inqas tal-kuntest, imma l-inqas ma kienx hemm tnaqqis fil-paga. Ħaġa oħra li għamilna u konsidrajna bħala dipartiment kienet dak li jissejjaħ il-banking of hours, li isek inti tfaddal is-sijat tax-xogħol biex imbagħad taħdimhom aktar tard. Id-Dipartiment irċieva 206 applikazzjoni minimalma biex jiġu eżentati milli jħallsu €400 fuq it-€800 issussidjati mill-Gvern. Sissa hemm 260 applikazzjoni ta' kumpaniji differenti, minn oqsma differenti, biex dawn jiġu meħlusa milli jħallsu t-top-up għal raġunijiet li huma jgħidu li ma jistgħux u ma jifilħux f'dan mument jagħmlu dan. Id-Dipartiment qed jikkonsidra daw it-talbiet s'issa ma ħarġu l-ebda permessi għal 260 applikazzjoni li kien hemm, però d-Dipartiment qed jikkonsidra kull każ individwali biex imbagħad ikun hemm id-deċiżjonijiet. Mill-ewwel ta' April dan id-Dipartiment irċieva kważi 10,000 telefonata, kemm minn ħaddiema kif ukoll minn dawk illi jħaddmu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.